Fl-aħħar ftit jiem jadbaqalu għaw Malta, id-diżinjatur Malti Awstraljan Jason Grek għażel li jħalli warajh il-legat tiegħu f'dan il-pajjiż li tant iħobb u f'Birkirkara li beqgħet marbuta f'qalb familtu. L-erba' ngħaqad ma' tim kollu Malti biex ħadu diversi ritratti tal-libsa bl-arma tal-għaqda mużikali ta' Sant'Alina fiċ-ċentru tal-monti ta' Birkirkara. Libsa li ddebutta bija fil-Malta Fashion Week biex bekk għata xewqet ommu li dejjem xtaqet li jesebiċċi f'Malta, il-pajjiż li emigrat minnu qabel twieled Jason. Ir-ritratti ttieħdu fit-toroq ta' Birkirkara, qalb il-bejjiegħa u x-xerrejja tal-monti biex jirrelata l-libsa ma' art twelid ommu u mal-affarijiet tradizzjonali Malti fosthom l-imqaret. Fuq wiċċ ix-xerrejja espressjoni ta' sorpriża u apprezzament għal din il-libsa mill-isba li ddisinja Jason, tant li kien hemm uħud li saħansitra waqfu biex ikellmu lill-mudella. B'sorpriża l-ommu bina ddisinja din il-libsa partikolari bl-arma tal-għaqda mużikali ta' Sant'Alina, l-għaqda li missiera tant kien iħobb u li tagħha kien ukoll sur mast. Hekk kif ħarġet il-mudella fuq ir-red carpet b'din il-libsa beda jindaq l-innu tal-bagri. F'kummenti lin-Net News, Jason mill-ġdid tkellem magħna dwar l-imħabba li għandu għal Birkirkara. Because it's Birkirkara, it's where my parents grew up, yeah, so it's really special to us. Din ma kienx biss xewqa tiegħu iżda wkoll tommu, hekk kif baqgħet tħobb lil pajjiżna. Wara 12-il sena jqasmet lejn Malta fl-età ta' 87 sena biex tara lil bina jesebixxi xogħlu. Bil-ġest tiegħu li jiddedika libsa marbuta ma' pajjiżna, Jason xehed ukoll kemm il-Maltin huma speċjali għalih. I love them so much. They've just been really warm, they're really inviting, they're extremely sweet. My heart's full of love actually, with them. It's been really special. L-erba' filgħaxija Jason Grek tab donazzjoni l-libsa bl-arma tal-għaqda mużikali ta' Sant'Alina lill-istess għaqda li familtu tant għandhom għal-qalbhom biex bekk issa se tibqa' titgawda minn dawk kollha li jżuru l-każin tal-bagri.